Wara li f'Xarabank għalli kuntratti li ħadet Europa Research and Consultancy Limited intrebħu b'kompetizzjoni, f'disset Simon Busuttil biddel il-verżjoni u għalli darba bis-sena direct order minħabba fih. Skontu fi drabi oħra direct order ingħatata għaliex il-gvern kellu bżonn l-erf ta' persuni oħra fil-kumpanija. L-unika direct order li ntażlet minħabba fija bħala Simon Busuttil. Fejn kien hemm każi ta' direct orders oħrajn lid-ditta kienet għax il-gvern rrid speċifikament lil xi ħadd ieħor fid-ditta. Fost diretturi oħra fil-kumpanija kien hemm il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Stefano Malija. Diretturi oħra huma persuni viċin tal-Partit Nazzjonalista. Intant Simon Busuttil qal li l-Partit Laburista teqajjem kwistjonijiet ta' 15-il sena ilu meta jitkellem dwar id-direct orders li ħadet il-kumpanija li kien fiha hu. Illi tant għam skandlu minn gvern illi qed iqajjem affarijiet ta' 15-il sena ilu. Iżda d-dokumenti li kienu żvelati fl-aħħar jiem juru mod ieħor. Dan għaliex il-kumpanija li sa Mejju li għadda Busuttil kien għadu direttur tagħha baqgħet tieħu l-kuntratti b'direct order anke metu sar viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan ftit inqas minn sentejn ilu. Jekk wieħed jieħu biss l-421,000 euro żvelati mill-Prim Ministru Joseph Muscat fil-programm Xarabank, wieħed isib li hemm 37,600 euro li ttieħdu fi żmien li Busuttil kien viċi kap. Dan bejn Diċembru tal-2012 u Marzu tal-2013. Fil-jiem ta' wara Xarabank baqgħu joħorġu iktar kuntratti u sa nhar l-erba' ħarġu dettalji dwar 1,200,000 euro f'kuntratti, ħafna minnhom f'direct orders. Iżda minkejja dan, Simon Busuttil qal li hu ħanqas minn paga minima. Daħħalt fl-aħħar 3 snin li ċċekkjajt inqas mill-minimum wage fis-sena.